Marka tismani? Hello, Iva, nisema tajjeb, grazzi tal-istudina tal-program. Mela, Mark, inti ħassejt li kellek tpoġġi dak il-post fuq Facebook spiega li ftit ir-reazzjoni tiegħek immedjata għalfejn ħassejt li kellek tikteb hekk. Pratikament, l-ewwel ħaġa ħanajt li tmur tikol il-partit ma jfissirx li inti soċjalist, jew neċessarjament tippartieni ma' klassi oħra. Il-punt tiegħi kien li il-kumment ta' Anfenek kien immirat bħala attakk klassist lejn ċertu klassi ta' nies, ovvjament, m'hemmx dubju fuq hekk, huwa attakk f'termini ta' estetika ta' kultura, fejn i taħseb li u terrelata ċertu attivitajiet li huma popolari u komuni ma' l-kultura tal-klassi tal-ħaddiema u tal-massa u għalija dan huwa by default inferjuri għal forma ta' estetika iktar laborata, ovvjament. Dr. Gristi fl-studio, għawek qed jeskuża li l-Anfenek qed jgħid hemmhekk ma tkellmix bħala President tal-Partit Nazzjonalista, iżda bħala persuna privata, taqbel miegħu jew le? Ma tistax tkun il-President tal-Partit fl-Oppożizzjoni u titkellem fuq kapaċità ta' opinjoni privata. Ma naħsibx li Anfenek għandha dak il-privileġġ. Dik hija ħaġa oħra, Mark. Dik hija ħaġa oħra, Mark. Ta' poter u din il-persuna tista' tkun fil-poter u l-periklu li jkollok nies fil-poter li jirraġunaw b'dan il-mod klassist. Ġifieri hawnhekk rridu nagħmlu ċara. Mill-ġdid jiena nerġa' ngħid ma jfissirx li għax inti tikol pastizzi awtomatikament kien inti soċjalist jew tippartieri ma' xi klassi oħra. Ma l-kumment ta' Anfenek kien ideoloġikament ċar bbażat fuq tip ta' diskriminazzjoni klassista. Ma jfissirx li kollok nies fil-poter li jaħsbu b'dan il-mod. Mela, Mark, Dr. Gristi jitkellmek. Ma jfissirx, Mark, li għax Anfenek għaddit kumment allura dak jirrappreżenta dak li jaħseb il-Partit Nazzjonalista, palma provajt tara tajtint fil-blog tiegħek u bdejt tajja faxxisti. Mela, Mark ħajwieġbek. Fil-fatt, dan huwa tip ta' ħsieb predominanti ħafna fil-klassi ta' politiċi fil-Partit Nazzjonalista. Forsi mhuwiex xi ħsieb daqshekk predominanti fil-bażi tal-partit, ġifieri fis-supporters, imma fil-klassi ġifieri tad-diriġenti tal-Partit Nazzjonalista, dan it-tip ta' elitiżmu huwa komuni ħafna u nistgħu naraw fl-istorja u nistgħu nsemmuh l-istorja fil-fatt. Waħda mill-ikbar aspetti ideoloġiċi vera b'saħħithom li huma evidenti ħafna anke fil-mod kif jitkellem il-Partit Nazzjonalista u li ħoss eżempju sense of entitlement li jgverna. Al kontrarju eżempju tal-Partit Laburista li bl-iżbalji kollha tiegħu il-konċett ta' gvernar tiegħu bbażat fuq ix-xogħol li jrid imexxi xogħol, li jrid ikun hemm ċertu viżjoni li trid tiġi implementata fil-waqt il-Partit Nazzjonalista li tigverna hija xi ħaġa ta' intitolata għalih bidritt. Grazie ħafna Mark Camilleri, grazie tal-kommenti tiegħek.